Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami ex viċi kap u viċin anke tal-Aqda Repubblika għeddet li l-pajjiż se jerġa' jgħaddi minn trauma u għamel sem sħiħ tiegħu fi programm fuq ir-radju tal-Knisja fuq l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet li rapportaħa daħal ant l-Avukat Ġenerali fis-sija li bdew jintlaqgħu in-nomini għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Beppe Fenekadami kien aggressiv u nfexxjajat f'dibattitu ma' deputat laburista Alex Muscat. Dan il-pajjiż ħajarġa' jgħaddi minn trauma. Il-Partit Nazzjonalista qed isemmi żmien ta' tmeninijiet u Fenekadami konferma dan fil-programm. Beppe Fenekadami żied fin-negattività tiegħu u qal li din se tibqa' anke wara l-elezzjonijiet ta' Ġunju. Għandna sitwazzjoni gravi ħafna. U din is-sitwazzjoni mhux se tispiċċa u tintemm mal-Kunsilli Lokali u mal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fl-istess programm ħarġet id-differenza bid-deputat laburista Alex Muscat jitkellem dwar il-prioritajiet li għandhom imexxu l-pajjiż il qudiem għal kontra ta' Bernard Grech b'manifest li jismu inkjesta maġisterjali. X'kunsilli rridu wara 8 ta' Ġunju li ġej, x'lokalitajiet irridu u x'Ewropa rridu, x'tip ta' rappreżentanti rridu. Il-Partit Laburista jitkellem fuq hekk fl-attivitajiet tiegħu, l-attivitajiet kollha qed nitkellmu fuq kif nistgħu nibqgħu nsaħħu l-Kunsill Lokali, x'għandu jsir fuq livell Ewropew, b'manifest ċar x'inhuma l-prijoritajiet tagħna. Il-Partit Nazzjonalista prattikament jekk tara il-manifest elettorali tiegħu hija l-inkjesta